mill-lat politiku tiġi di, ġifieri di mhux ħatiġi mhux ħaniġi jien unsolvija. Ġifieri tkun hemm rieda politika mill-ġiex naħat u flok. Però ġieli kellek taħdidiet ma' ministri jew nies li faslu policies li staqsew kisma x'nistgħu nagħmlu fuq il-problema tal-local plans li speċi problema rikorrenti. Il-Ministru tal-Ippjanar tal-lum tkellimna kemm il-darba fuq għadin li għamelu kienet li waqaf l-Intelligent Planning Consultative Forum li fuq hemm diversi stakeholders u l-objectives, tliet objectives li għandu dan il-forum huma waħda li jfaslu sped ġdid, it-tieni waħda li jaraw sitwazzjoni rigward l-estetika, tielet waħda kienet biex jirrevedu l-policy rurali. Ġifieri dak huma tliet objectives ta' dan l-IPCF issa. Tkellimna, I mean jiena ma rridx noqgħod imponta fuq person individwali, però mhijiex faċli din is-sitwazzjoni biex issolviha. Le, assolutament, mhux jien qed nimmaġina ġifieri jaf joħorġu n-nies fit-toroq speċi jekk inti f'daqqa waħda fil-li xtrajt plot għal ċertu ammont ta' flus li inti minn għalik tista' tiżviluppa u toħroġ minna naf 30% għalih, u f'daqqa waħda din il-plot mhux tal-li ma tistax tagħmel liħ minna tal-li tlift il-flus. Ma anki mhux dik biss, mhux l-ikkam personali, ma anki l-industrija madwar, ġifieri l-industrija ta' kostruzzjoni hija ovvjament issa mdawra b'din is-sistema ta' ppjanar, ġifieri jekk nibdew missuha, ħajkun hemm ovvjament ċertu reazzjoni u anke forsi biża li isma' speċi sa nitlef xogħli u mhux il-kostruzzjoni biss, darba bdejna nitkellmu estate agents, dam industrija sħiħa madwar dan is-settur.